L-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu tkun ma'kom il-koll. Edin nofru dan is-sagrifiċċju tal-Quddisa għar-Ruħ Ewkaristiko Kassar. Ħuti ejjew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb għal-misteri qaddisa. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. U Alla li minnek ġej kull ġid, fiċ-ċokon tagħna nitolbuk biex fid-dawl tiegħek nintebħu kif għandna nġibu ruħna sewwa u bil-għajnuna tiegħek ngħixu hekk ta' bilħaq. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħix wisaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb mill-ewwel ktieb ta' Slaten. F'dak iż-żmien Elija wasal fil-Ħoreb il-muntanja ta' Alla. Hemmhekk daħal fil-għar u għadda l-lejl ġo fih u Alla qallu oħroġ u oqgħod fuq il-muntanja quddiem il-mulej. U hemm hu jgħaddi il-mulej. Riħ qawwi b'saħħa li joffroq il-muntanji u jfarrak il-blat. Għadda quddiem il-mulej, imma l-mulej ma kienx f'dan ir-rieħ. U wara dan ir-rieħ teżżet l-art. Imma l-mulej ma kienx f'din it-teżżiża. U wara t-teżżiża kien hemm in-nar, imma l-mulej ma kienx fin-nar. Wara in-nar inħasset żiffa ħelwa. Elija kif ħassa għatta wiċċu bil-mantell, ħareġ barra u waqaf f'bieb il-għar. U fil-ħin jisma' jeħen jgħidlu: X'inti tagħmel hawn, Elija? U hu wieġeb: Għandi qalbi tħeġġeġ għall-aħħar għall-mulej, Alla tal-eżerċti, għaliex u li Iżrael ħallew il-patt tiegħek, farku l-artali tiegħek u l-profeti tiegħek qatluhom bix-xapla. Jien waħdi bqajt u qegħdin ifittxu ineħħuli ħajti. Il-mulej qal lil-Elija: Itlaq u erġa' bat-triqtek lejn id-deżert ta' Damasku u malli tasal idlek lil Ħażaele bħala sultan ta' Aram, hekk ukoll lil Ġeħu bin Niżmi idilku sultan ta' Iżrael u lil Elżew bin Safat ta' Abel Meħola idilku profeta flokok. Il-kelma tal-mulej inroddu ħajr lill-Alla. Ngħidu flimkien: jiena l-wiċċek infittex mulej, jiena wiċċek infittex mulej. Isma' mulej leħen il-għajta tiegħi, ħenna għalija u weġibni, ejja qed f'qalbi fittex lil wiċċu. Jiena wiċċek infittex mulej. Jiena wiċċek infittex mulej, la taħbix wiċċek minni, la twarrabx bil-erra lil qaddej tiegħek, inti l-għajnuna tiegħi. Jiena wiċċek infittex mulej. Nemmen li jagħt nara t-tieba tal-mulej fart il-ħajjin, it-tama fil-mulej, żomm sħiħ qawwi qalbek, it-tama fil-mulej. Jiena wiċċek infittex mulej. Alleluja. Alleluja, Alleluja. Iddu fid-dinja bħal kwiekeb u żommu sħiħ il-kelma tal-ħajja. Alleluja, Alleluja, Alleluja. Il-mulej ma'kom.
Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu: Smajtu x'intqal, la tagħmilx adulterju, imma jien ngħidilkom li l-kull min iħares lejn mara biex jixtieqha ikun ġa għamel adulterju magħha f'qalbu. Jekk għajnejk il-leminija hija għalik okkażjoni ta' dnub, aqlaħħa barra, armija il-bogħod minnek, għax aktar ikun jaqbillek jekk tintiliflek biċċa waħda minn ġismek milli ġismek kollu jinxteħed fl-infern. U jekk idek il-leminija hija għalik okkażjoni ta' dnub, aqtaħħa barra u armija il-bogħod minnek, għax aktar ikun jaqbillek jekk tintiliflek biċċa waħda minn ġismek milli ġismek kollu imur fl-infern. Intqal ukoll min jibgħat lil martu ikollu jagħtiha l-kidba tad-divorzju. Imma jiena ngħidilkom li kull min jibgħat il barra martu f'każ ta' żwieġ ħażin iwaqqaħha f'adulterju u min jiżżewweġ waħda mibgħuta minn ħaddieħor jagħmel adulterju. Il-kelma tal-mulej tifħir lilek Kristu. Il-messaġġ tal-lum huwa messaġġ eżies li għandu jimlilna bil-kuraġġ u forsi aktar minn hekk huwa messaġġ li qed jistedinna biex nagħmlu eżami tal-ħajja tagħna. Elija jistqar meta hu qiegħed fi-skiet. Kif rajna, il-mulej ma kienx fix-xita, fir-rieħ, fit-teżżiża tal-art, imma kien f'dik iż-żiffa ħelwa. U hawnhekk għandna l-ewwel eżempju. Biex niltaqa' mal-mulej neħtieġ li nkun fil-kwiet. Il-mulej ma ssibux fl-istorbju ta' barra. Il-mulej jissibu fi-skiet ta' qalbek. Fi-skiet meta inti tiskot biex tisma' il-leħen tiegħu. It-tieni ħaġa x'kienet il-kelma li jgħidlu Elija lill-mulej: qalbi tħeġġeġ għall-aħħar mulej. Fija hemm ħeġġa għall-mulej. Jew il-mulej infittxu biss meta neħtieġu. Kif inhi r-relazzjoni tiegħi ma' Alla? U l-ħeġġa ta' Elija hija mimlija wkoll dispjaċir għaliex Iżrael, ħafna minn ulied Iżrael, ħallew il-patt ma' Alla, warbu lil Alla. Oħrajn ġew ippersegwitati kif għamlu ħafna profeti. U l-mulej jagħmillu l-kuraġġ u jerġa' jibagħtu f'missjoni biex jerġa' jibda kollox mill-ġdid. Għax minn dak il-ftejt, minn dak il-fdal, jerġa' jikber u jissaħħaħ il-poplu ta' Iżrael. X'irrispondejna għal dan kollu aħna dalgħodu? Jiena wiċċek infittex mulej. Hekk dal-weekend sejrin nerġgħu niftħu l-knejjes tagħna anke jekk b'ċerti restrizzjonijiet biex nobdu l-awtoritajiet tas-saħħa u dan biex nieħdu ħsieb lil xulxejn. Imma fl-istess ħin forsi tajjeb nistaqsu. Jien qiegħed infittex tassew il-wiċċ ta' Alla fil-ħajja tiegħi ta' kuljum. U r-risposta qiegħda fil-mod ta' kif jien ngħix mal-oħrajn li jagħtina Ġesu fil-Vanġelu. Għalhekk jitkellem minn
mill-adulterju fejn inti ma tibqax tufri l-imħabba lejn martek, lejn żewġek. Għalhekk jitkellem Ġesu mill-mod ta' kif x'inhu dak li jtellifna. Idek il-leminija, idek ix-xelligija qiegħda telfek, neħħija aqtaħħa barra, tħalli l-xejn. Milli jtelfek li tfittex u li tara il-wiċċ tal-mulej. Jitolbuk mulej għall-Knisja tiegħek biex bħal profeta Elija tagħmel esperjenza tal-preżenza tiegħek u taraf twaslek lill-bnedmin kollha nitolbu. Nitolbuk mulej għat-tliet seminaristi, id-Djaknu Mario u ż-żewġ seminaristi li sejjer jiġu ordinati saċerdot u djakni. Imlihom int bil-barka tiegħek. Għatihom int l-ispirtu ta' Elija biex jarfu jsibuk fit-talb biex hekk imbagħad bħeġġa iħeġġu il-poplu tiegħek biex jimxi u jfittex lil wiċċek nitolbu. Nitolbuk mulej għalina il-koll biex ma nħallux l-istorbju ta' barra tad-dinja itellifna milli nsibu mumenti fi skiet biex fit-talb niftħu qalbna għalik nitolbu. Minn dan is-santwarju għażiż ta' Ommok Marija, ixħed mulej il-barka tiegħek fuqna, fuq il-familji tagħna, fuq il-morda u fuq dak kollha li jduru bihom nitolbu. Ilqa' mulej dawn it-talbiet tagħna biex hekk aħna nkomplu nikbru fl-imħabba tiegħek u narfu dejjem infittxu il-wiċċek int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Jitolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn dej is-sagrifiċċju għat-tifħi glori ta' ismu għad tiġi tagħna tal-Knisja mqazza kollha tiegħek. Iċħed mulej ħarsa ta' tiba fuq is-servizz li qegħdin nagħtuk u għamel li l-offerta tagħna tkun toġbok u tqawwina fl-imħabba tagħna lejk bi Kristu Siedna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna il fuq niżżoħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li nroddulek ħajr bibnek il-għażiż Ġesu Kristu, il-verb tiegħek li bih għamilt kollox u li inti battulna bħala Salvatur u feddej, magħmul bniedem mill-Ispirtu Santu u imwielet minn Marija Verġni. U għatem ir-rieda tiegħek u kiseb għalik poplu qaddis u fil-passjoni tiegħu fetaħ idejh fuq is-salib biex joħolna mill-irbit tal-mewt u jurina il-qawmien għal-ħajja. Għalhekk flimkien mal-anġel qaddisin kollha inxandru l-glorja tiegħek u bleħen wieħed intennu Qaddis, Qaddis, Qaddis. Mulej Alla tal-eżerċiti,
ismewiet u l-art mimlija bil-glorja tijek. Osanna fl-ola ta' smewiet, imbirek minn ġej fisem il-mulej, osanna fil-oli ta' smewiet. Għaddejs ta' sewint mulej, inti lajn ta' kull qdusija. Għaddes għalek nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tijek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Siedna Ġesu Kristu. Li meta kien sejnata biex mirrajħ ibati ħal ħobs, radd il-ħajr qasam tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħa l-kalċi, reġa' radd il-ħajr tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdejt li jibqa' l-dejjem. Id-dem li jixxirrita għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi, inħabru l-mewtijek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tijek, nistennewk sama tiġi fil-glorja. Għalek aħna namlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Siedna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċ tas-salvazzjoni, u nroddulek ħajr għali xoġbok til-qana għawn qudiemek biex naqduk. U mitċa kontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqqadna f'ġisem wieħed li lna li nieħdu sem il-ġisem u id-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxarda mad-dinja kollha, wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Mario u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni mqazzhom Malla Marija, mal-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek għala missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li bentalla għas-salvazzjoni tagħna, missierna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trittient kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu, li jgħid l-apostli tiegħek inħallilkom isliem natikom isliem tiegħi la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija isliem u laqda li jien trid fija, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom, għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja għatina il-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi dnubiet tad-dinja ħen jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf,
mulej ma jisħoqlix tħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt kelma waħda ruħi tkun infejqa. Namlu it-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija, imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok ejja fija spiritwalment. Ejja għandi Ġesu tiegħi biex jien ninaqat miegħek, ħeġġiġni bl-imħabba għalik biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen dejjem fik, nittama fik u nibqa' nħobbok għal dejjem ta' dejjem. Amen. Nitolbu. Saħħaħna mulej bit-qarbina li għamilna biex għal-ħnina tiegħek inħallu mill-irbejt ta' ħżunietna u nimxu il-qudiem fit-triq it-tajba bi Kristu Siedna. Il-mulej ma'kom. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Selmu lill-Omna Marija u ngħidula flimkien, sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Madonna ta' Pinu, Sultana tal-Familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Inkomplu ngħixu fil-paċi u fl-imħabba tal-mulej.